daħlet fil-15 il-sena tagħha l-attività ambientali mifruxa fuq sena skolastika dinja waħda organizzata minn BirdLife Malta. Is-sena l-oħra ħaddu sem disejn skola primarja tal-gvern privat u tal-Knisja. Din is-sena mistennija jieħdu sem 80% tal-iskejjel primarji madwar Malta u Għawdex. F'attività li saret fil-kumpless Inspire Futilajn li matula tnieda il-programm għal din is-sena, it-tfal li qed jipparteċipaw fil-programm iltaqgħu flimkien u wara li għamlu xi crafts saret iċ-ċerimonja tal-premijiet. Favorite News tkellem ma' uħut mit-tfal li qed jieħdu sem fil-proġett edukattiv dinja waħda. Ħafna affarijiet, ximpenġu, x'namlu. Affarijiet hekk. Ejja. Ninżommu l-ambjent nadif, ma nħamġux. Pereżempju, ma nħall meta marru t-tojlet ma nħallux il-vitin miftuħin. Li għandna nibżgħu għall-annimali, ma naqtluhomx, u nibżgħu għall-natura tagħna. Li għandna bżonn li nisseparaw l-iskarts, noqogħdu pereżempju nużaw il-kart riċiklati, nagħmlu affarijiet minnu. Tkellimna wkoll ma' Desiree Falzon, il-koordinatriċi edukattiva tal-BirdLife Malta li spjegat lan ta' dinja waħda. Mela, hawnhekk qed nagħtu premijiet tal-programm edukattiv tal-BirdLife Dinja Waħda. Din hija attività li ssir fi skejl primarja, aħna nqasmu action guide lil għalliema fejn huma jażlu minn 30 attività dwar l-ambjent jagħmluhom mat-tfal tal-klassi tagħhom fuq skala volontarja u b'hekk qed inxerdu dejjem it-tagħlim dwar l-ambjent. L-attività dinja waħda ila tiġi organizzata minn BirdLife Malta mill-1994. Hija attività ekstrakurrikolari li sabet l-appoġġ tal-maġġoranza tal-iskejjel primarji, anka tad-Direttorat tal-Edukazzjoni.